inkjesta fazulla. Eksejja il-kap tal-oppozizjoni Simon Buzutil l-inkjesta dwar l-iskandlu tal konkost tal inferjuri tal-isptar Mater Day. U għanna anki an din l-inkjesta, ija inkjesta fazulla! Fazulla! Simon Buzuti li tiqpa jiddefendi wieħed mill-ikbar skandli ta' kull Fejn pajjiżna se jkollu jonfoq fuq 150 miljun euro mit-taxxi tan-nies biex jitranġa l-konkos difettuż ta' Mater Day. U jridna! Iridna niskandalizzaw roħna fuq dan is suppost rapport, fuq il-suppost inkjesta. Il-gravitata dan l-skandlu tkellem Andrew Harrison, id direttur tal-kumpanija Arrib. I would say it's very unusual to come across a case like this where there's, uh, at the moment, it would appear quite an extensive issue around the concrete strength across two of the blocks. So that would be quite unusual in our experience. Have you ever encountered anything like it in a public building or a public hospital in particular? Uh, no, not in my experience, no. Iżda Buzuttil jaħsiba mod ieħor. li se jsibuh tajjeb! Min jitkellem dwar uħut mill li gravi li seħew taħt gvern nazjonalista minn eks ministri li għadhom sallum il-ġurnata jimmilitaw fil-Partit Nazjonalista, Buzuttil ftaħar bil-Partit Nazjonalista. Fuq min kellu jdur il-pajis? fuq min kellu jidur il-poplu malti u għawċi biex jisib ħajt ta' ken, biex jisib tarka tijaw, biex jisib vuċi, biex jitkellem għalieħ. Kull darba li kellu dan il-bżon dar u sap li l-ċaħat tem għalieħ. Sab lil partit nazjonalista. Ftizzijat għabel Simon buzutil kien se jindirizza ma' għan nazjonalisti ma' naqsux l-appelli biex il-nazjonalisti kolla jattendu. Lilkom, l-nazjonalisti kolla sabbiċ il-lejla tinaqdu fl-imkien għad dimostrazzjoni nazjonali kontra il-korruzzjoni. Jina nistenna il-lejla kull minu tassew nazjonalist. Nazjonalist mux għax parti mill partijt nazjonalista imma nazjonalist għax huwa patriot, nazjonalist għalix iħob tassew l-pajizna. Kull minu nazjonalist. Andui punem, a dimostrazioni nazionali, o el l'om, i artic, e le culmino nazionalisti punem.